żmien qaddis tas-sena fuq il-kelma tal-mulej, enna bħalek o Marija ngħidu iva lill-mulej. Bi plavent into Marija tistenna l-arus divin, ta' maskiħa l-qalbna anqal sa ma jasal il-fedej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ġej fostna, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Żmien tal-Avvent fejn nistennew il-miġja tal-mulej, mhux biss fil-miliet, imma meta jerġa' jiġi bil-glorja tiegħu. U rridu nħejju ruħna għal din is-sejħa, għal din il-laqgħa mal-mulej li dejjem hija laqgħa ta' ferħ. Hekk nisimgħu speċjalment fl-ewwel qari fejn il-profeti ħabbru il-ferħ ta' żmien il-Messija. U aħna qegħdin fi żmien li ġie il-Messija, speċjalment meta niċċelebraw l-Ewkaristija. Biex niċċelebraw din il-liturġija mqazza, narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Mulej, int li konti mħabbar mill-profeti fl-Antik Testament, mulej ħnina. Kristu, inti li ġejt fosta permezz ta' Marija bl-opera tal-Ispiritu Santu, Kristu ħnina. Mulej, inti qed fostna fil-preżenza tal-Knisja, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwaslalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Odisa din nofruha għal Pawlu u Ġużi Muscat. Nitolbu. Jitla qudiemek mulej it-talb umli li qegħdin nagħmlulek biex dan is-servizz tagħna iwassalna biex niċċelebraw b'qalb safja il-misteru kbir tal-inkarnazzjoni ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ħajjifirħu d-deżert u l-art maħruqa. Ħajjifraħ ix-xari u jwarrat. Ħajwarrat bħal ranċis. Ħatifraħ fuq li tifraħ taqbes u tanni. Sepp il-Libanu jingħatu lila, il-ġmil tal-Karmel u ta' Saron. Qatt jaraw is-sepp tal-mulej, il-ġmil ta' Alla tagħna. Qawwu li dej mitruħa, saħħu l-irkubtejn imreda. Ejdu lil dawk b'qalbkom imbeżza, għamlu l-ħila, la tibżgħux. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas. Il-ħlas ta' Alla wasal. U stess ġej biex isalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja, jinfetħu id-nejn it-torox. Imbagħad it-sob jaqbes bħal ħażdiela u l-sillim bikma jinħall bil-ferħ. Iva, igergel l-ilma fid-deżert u l-widin fix-xari. L-art maħruqa tinbidel f'għadira. L-art niexfa fejjun ta' ilma ġieri. Fejn qabel kienu jimteddu x-xakalli, issa hemm il-ħmiemel tal-qasab u l-ġummar. Hemm ikun hemm triq isejħula it-triq il-qaddisa. Ħadd imniġġes ma jgħaddi minnha u l-boloħ ma jġerrewx fiha. Ma jkun hemm liljun u ebda bima feroċi ma titla minnha. Minna jgħaddu l-mifdijin. Jerġgħu lura l-mifdijin tal-mulej u jidħlu f'Sion jgħidu bil-ferħ. Ferħ ta' dejjem fuq rashom. Il-ferħ u lena jigżbu
u jgħibu swiet il-qalb u l-krib. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Alla ġej biex isalvana. Alla ġej biex isalvana. Ħanisma xi jgħid Alla, il-mulej jislimi xandar. Rib itassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-seb fartna. Alla ġej biex isalvana. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu. Il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Alla ġej biex isalvana. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu. Alla ġej biex isalvana. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ara, ġej il-mulej biex ifarrak il-madmad li qed iżommna fil-jasar. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Jum fost l-oħrajn, Ġesu kien qiegħed jgħallem, kien hemm bil-qiegħda madwaru xi Fariżej u r-ref tal-liġi li kienu ġew mill-irħula kollha tal-Galilea, tal-Ludija u minn Ġerusalemm. Il-qawwa tal-mulej kienet fih biex ifejjaq. U ġew xi rġiel iġorru wieħed mifluġ fuq mitraħ. Huma bdew ifittxu li jidħlu ġewwa u jqegħdulu qudiemu. Imma minħabba l-folla ma sebux minn fejn setgħu jidaħħluh. Għalhekk telgħu fuq il-bejt u niżluh bil-mitraħ b'kollox minn bejn ix-xorok f'nofs in-nies quddiem Ġesu. Meta ura il-fidi tagħhom, qallu: Ħabib, dnubietek maħfura. Il-kittiba u l-Fariżej qabdu jaħsbu u jgħidu bejnhom u bejn ruħhom: Dan minu biex jitkellem hekk, din dawa, għax min jista' jaħfer id-dubiet ħlief Alla waħdu? Imma Ġesu ara f'ħsibijithom u għalilhom: Għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-aħfef tgħid dnubietek maħfura jew tgħid qum u imxi? Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, dar fuq il-mifluġ u għallu: Qum qed ngħidlek, aqbad friexek u mur lejn darek. U dak minnu fih qam qudiemhom, qabad il-friex li fuq kien mixħut u tela lejn daru iffaħħar lill-Alla. Il-koll baqgħu mistaġba u bdew ifaħħru lill-Alla u meta bdew bil-biża' u bdew jgħidu: Rajna ħwejjex tal-għaġeb illum. Il-kelma tal-mulej. Kemm tagħtina kuraġġ u tama din il-liturġija tal-kelma fejn hemm imħabbar il-miġja tal-mulej li ġej esklusivament biex isalva. U l-profeti dejjem ħabbru dan il-ġid, dan il-fer, din is-salvazzjoni, din il-preżenza ta' Alla fejn hija għajn ta' serenità, għajn ta' tama, għajn ta' tiba. Ġesu ġie propju kif qalu il-profeti, ġie biex isalvana. U minn xex isalvana? Mill-ħakma, mill-madmat
tad-dnub tal-ħażen. Fil-verset qabel il-Vanġelu smajna ara ġej il-mulej biex ifarrak il-madmad li qed iżommla fil-jasar. U Ġesu b'dan il-miraklu li jagħmel mhijiex biss għaliex fejjaq imma fejqu biex juri x'qawwa għandu ikbar minn dik li fejjaq il-mart fiżiku. Hemm expression hija sabiħa ħafna fil-Vanġelu li smajna fejn dak li qal Ġesu għadu jseħħ illum. Smajnek fil-Vanġelu. Meta Ġesu ra il-fidi tagħhom ta' dawn l-4 min-nies li kienu din iġorru dan il-mifluġ u għamlu kull mezz biex quddiem il-mulej, x'qal Ġesu? Ħabib, dnubietek maħfura. Ma qallux int saħtek, imma dnubietek maħfura. U dan il-madmat li jitfarrak permezz tal-maħfra, permezz tal-ħlina ta' Alla li juru magħna. U dan jurih dejjem permezz tal-misteru tal-Knisja, speċjalment bis-sagramenti, sagrament ta' qrar. Jaħfrilna id-dnubiet tagħna, jagħtina dik id-dawl tas-salvazzjoni. U għaliex aħna nqerru? Għax il-Knisja, il-komunità, il-poplu tagħna jemmen li Kristu jaħfer id-dnubiet. Is-saċerdot qiegħed fisem Kristu li jaħfer dnubietna. U min jħossu verament maħfur għax maħbub minn Alla jgħix f'dawl tas-salvazzjoni. Iż-żmien tal-Avvent hija propju din il-stennija ta' żminijiet aħjar. U żminijiet aħjar meta inħossu li Alla qiegħed fostna, illi Alla ġab is-salvazzjoni. Smajna fl-ewwel qari dak il-kliem sabiħ fejn anke permezz tan-natura jiġru żmien sbieħ. Anke fl-annimali ma jkunx hemm il-farol dak li jimxu fuq it-triq il-qaddisa kif smajna, għax it-triq il-qaddisa hija dik li Ġesu il-Messija jiġi biex jiltaqa' magħna. U l-Papa jħobb jgħid mhux aħna niltaqgħu mal-mulej, imma rridu inħallu l-mulej jiltaqa' magħna għax hu ġej biex isalvana. U mhux ġej għax ngħidulu aħna, imma għaliex hu bl-imħabba tiegħu jiġi biex jagħtina l-kelma tiegħu ta' mħabba, ta' dawl, ta' libertà, ta' salvazzjoni. Ara kemm sabiħa il-partiċipazzjoni tagħna għall-liturġija kemm dik ta' kuljum, kemm dik speċjalment tal-ħadd, u iktar fis-sollennijiet tal-miliet tal-Eid u l-sollenità tal-Knisja kollha. Għaliex Kristu jara l-fidi tal-Knisja u jaħfrilna dnubietna. Din hija s-sabiħ li aħna nistgħu ngawdu mill-istennija tal-miġġa tal-mulej. U dan ukoll nagħmluh bl-opri tajba tagħna. Għax min ikun maħbub ma jistax ma jrox l-imħabba lil Alla. Kif dan x'inħassu liberu, maħfur mid-dnubietu, meħlus minn dik it-tbatija tiegħu, x'għamel? Faħħar il-mulej. U aħna naħseb jien għandna 100 mod għaliex ngħidlu grazzi lill-mulej ta' dak kollu li jagħtina. Ejjew din is-sennija tal-mulej infaħru u ngħidulu ejja fostna mulej għax id-dinja għandha bdonnok. Alla tagħna ġej biex jagħti s-saħħa lilna li aħna morda fir-ruħ u l-ġisem. Mimlijin fidi qawwija tiegħu nofrulu dawn it-talbiet tagħna u ngħidulu kun magħna mulej, kun magħna mulej. Għal dawk li nsara ħutna
li qegħdin qalbhom fil-maħfra u jfejqan fi Kristu bniedem b'ibnek Ġesu li biss jista' jagħtihom nitolbu. Għal persuni kollha ta' rida tajba li jaħdmu favur ħuthom li huma vittmi tal-gwerer, fartijiet fejn hemm il-gwerer, fejn hemm rifuġjati u kull tip ta' tbatija nitolbu. Għal dawk li jaħdmu fil-professjoni medika biex jemmnu li il-ħidma tagħhom qegħdin jikkollaboraw ma' Kristu li ġebe xifejja l-bniedem sħiħ fil-ruħ u l-ġisem nitolbu. Għalina biex ma niddubitaw qatt li l-Kristu jista' jfejja kull bniedem u ma nagħmlux bħal Fariżej billi nikkondannaw lil xi ħadd minn ħutna bħala midneb li ma jistax isalva nitolbu. Flimkien ma dawk ħutna li qegħdin isegwuna bil-mezzi soċjali biex f'dan iż-żmien tal-istennija tal-miġġa tal-mulej nagħmlu l-almu tagħna biex ngħixu l-kmandament tal-imħabba nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo il Signore che viene per salvarci perché possiamo accoglierlo con cuore puro, riconoscendo la nostra miseria, ma con tanta fiducia nella tua misericordia. Preghiamo, nitolbu. Ir-res ukoll it-tal personali tagħna. Mulej Alla tagħna, aħna nafu li Kristu ibnek jista' jsalva lil dak kollha li jħobbuk. Xerret il-firħnina tiegħek fuqna li qegħdin nistennew il-fidwa tiegħek bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisrarina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dila u xogħol il-bniedem li minnu jisrarina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li jint tagħtina mis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Addis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennitu bl-akbar għożna. Ġwanni ħabbru bit-tifħir meta oroq u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ tħejjew għal-misteru ta' twelid tiegħu biex insibu nisru u nitolbu u nitennew bit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għeda. Addis, Addis, Addis.
Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mettijek mul. Għalek, aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rrodulek ħajr, għax oġbok til-ħana għawn u dimek biex naħduk. U mitċa kontani nitolbu, l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jinna nifdu sem mill-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wetta fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar f'ħutna Pawlu u Ġużu Muscat li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Meta narfu li Alla huwa missierna, kif jallimna Ġesu, ngħixu fis-salvazzjoni fidi u tama li hija tfostna biex jaffrinna dnubitna għax iħobna u jistedinna wkoll li naħfru lil xulxin. Ejjew bħala rigal għal-miġġa tiegħu f'dan iż-żmien tal-miliet nippruvaw nirrikonċiljaw ruħna ma' xi ħadd li joffendina. U għalhekk ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dofrat. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-ġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għetti l-apostli tiegħek, inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja. Għatija sliem u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla mulej Ġesu Kristu.
bitqarbina ma tkunx ta' kundanna lija. Iżda fit-tjieba tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqar tal-ruħ u l-ġisem. Dan hu Ġesu li ġej, dan hu l-ħaruf Talla li jneħħi d-nubet tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. Infaħru l-mulej, nkomplu nitolbu ngħidu għal 3 darbiet. Ejja mulej Ġesu, id-dinja qed tistennek. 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 Nitolbu. Issa li ħadna mulej l-ikla tal-misteru li għalijom inġbarna, ikun taġi talina, għallimna bijom inħobbu l-ħwejjex tas-sema, li fil-mixi tagħna fost dak kollha li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Inmulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.